L-intervista ħelwa. U x'għandha sasu ieħor, Raider Mizzi li huwa differenti s-suġġett, però ġa semmina ftit jowis l-użu is-sem tal-qniepel fil-festi tal-miliet u tal-ewwel tas-sena. L-ewwel netta tik merħba. L-ewwel ħaġa nsallimlek lilek u nsellem ukoll is-samija ta' Radio Malta. It-tieni net f'dawn iż-żmien tas-sena ħafna mill-qniepel jidqu ħafna. Għandek pereżempju l-erba' moti tal-lejlet il-miliet li għadda ġifieri. U mbagħad għal-qrib tal-ewwel tas-sena anke jagħmlulek kif qal isem Vincent qabli ikun hemm il-żmien tal-kwaranturi. Ħafna mill-knejjes pereżempju xi anke jibda jesponi filgħodu jdoqqu mota qasira bħal barka sakramentali biex jagħtu sinjal illi ħajkun hemm Ġesu espost għall-parroċċja hekk. Eventwalment mbagħad f'nofsinhar ċerti knejjes, però mhux il-knejjes kollha kienu jdoqqu l-erba' moti. Isu bħal tal-festa. U mbagħad qabel quddiesa kantata kun ċelebrata jdoqqu anke erba' moti oħra bit-tokki biex eventwalment iħabbru l-quddiesa kantata. Eventwalment bħal bieraħ tal-aħħar tas-sena jispiċċaw bil-mota tat-tedew. Speċjalment it-tedew hawn Malta jindaq żewġ modi. Issa jew pereżempju għandek in-naħa ta' fuq ta' Malta li t-tedew jibdew bil-qniepel kollha f'Salt. Jew inkella għandek in-naħa tas-sawt ta' Malta li eventwalment it-tedew tibda bit-tok tal-qampina l-kbira taħbad miż-żewġ naħat u eventwalment il-qniepel iż-żgħar jitlu flimkien. Jiddependi skont it-tradizzjoni tal-parroċċa. Jien hu pjaċir jisebba kemm il-studju inti, fatt nista' ngħidulek l-iktar wieħed hemm Kenneth Kawki wkoll li huwa espert fil-tħaddim tal-qniepel ninsellu minnhom mhux l-ewwel darba li ġie wara l-mikrofon. Inti bħala għadek żgħira u speċi taġġibni kemm taf u kemm studjajt u x'tagħmel bħalissa. Bħalissa għaddej nipel kollha ta' Malta. Bħalissa tirrekordjhom. Għaddej minn proġett storiku fejn naħseb għall-ewwel darba li qed tesisti. Kien hawn nies fil-passat li għadu jirrekordjaw, però jiena qed nagħmel dal-proġett nazzjonali, fimt? Speċi li jiena nirrekorda l-qniepel, nitfoħħhom online fuq is-sit elettroniku YouTube u dak li jkun jista' jisma' l-qniepel bil-kumti ta' daru bekk u hekk anke naħseb ukoll f'dawk il-Maltin li kienu jgħixu sa żmien sittinijiet hawn Malta u eventwalment immigraw biex anke jmorru jgħixu l-Awstralja u pajjiżi madwar l-Ewropa u d-dinja. U bekk anke jistgħu jisimgħu l-qniepel minn pajjiżhom ukoll. Ġifieri inti l-mistoqsija tieħor xogħol minn ħajrek kif bdejtu dal-delizzju, iktar minn delizzju da ħaġa professjonali beda tagħmel. Ovvja, l-ewwel ħaġa di bħalma inti ħatħawwel pjanta biex eventwalment issir siġra. L-ewwel ħaġa li bdejt meta kont sejn tal-Bird Great College il-Belt minnhom xi insellem il-ser tal-Art and Design qed nivella. Għax bis-saħħa tiegħu fl-2005 daqqejt l-ewwel darba l-qampina kbira ta' Kunkatedra ta' San Ġwan. Eventwalment mbagħad beda jitgergeb ma' żmien fl-2007 bdejt anke nitħajjar nirrekordja l-qniepel kelli biċċa MP4 żgħir. Fimt? U salhom il-ġurnata għandi equipment tajjeb ħafna li pereżempju l-aħħar festival li ċelebrajna l-Kunċezzjoni u anke sta Santa Luċija l-Belt għamilt filming eċċezzjonali. Ħafna jiena nieħu pjaċir nita żgħażagħ li huma id-dedikati għal xi ħaġa serja, mhux meta tkun tifel veru, jiddependi minn imexxik mhux kemm taf, imma kemm ħadd ieħor jipprova jgħallmek u jżomm dak it-talib. Mela, jiena ngħidlek xtaqtek kieku titkellem iktar fit-tur ma l-programm dak li huwa programm iktar pjuttost fuq l-ewwel tas-sena u l-ferħ li nieħdu bħalissa. Imma nixtieq l-issibijiet tiegħek bħala konklużjoni wkoll. Dwar il-ġejjini tal-qniepel tagħna għaliex daħlet użanza, mhux ħanqod insemmi parroċċi partikolari, illi l-qampina Maltija bl-insien kif inti wieħed jista' jiddeskriviha, tista' issib il kienu jibdew ġejjin dawk l-qniepel jgħidulhom elettroniċi. Taqbel magħha jew issa bejba sabiħ ta' dejjem. Però fit-tradizzjoni tagħna x'inhuma l-sibijiet tiegħek? L-ewwel ħaġa inti għandek sezzjoni fil-li konna t-nejxu fi żmien konservattiv, issa f'daqqa waħda din nejxu fi żmiet liberali. F'daqqa waħda hemm din l-swing, kuħad kemm din l-swing ta' anka ta' mentalità. Fissa sħin id-dilettanti tal-festi din joqsu, kuħad jesperjenzaħħa, jiena timur anka fil-knejjes li fil-lu kien hemm dawk il-5 jarmaw fil-fdaqqa waħda sib xi tnejn li verament jarmaw fi knejjes
U anke aħna dilettanti tal-nibel din esperjenzaw da fenomenu. Infatti bekk jiena nafas ħafna fuq dal-proġett biex kemm jista' jkun iż-żgħażagħ illi għadin jisimawni wkoll fuq dan ir-radju jekk eventwalment jitħajru anke jibdew jidoqqu jista' anke lili jikkuntattjawni. Però jiddependi kemm il-soċjetà se tħallina ssir, fimt? Pereżempju anke pereżempju knejjes li dawn li huma moderni bħal noqgħod jiena ġifier fil-lokalità tiegħi li niepen m'għandhomx u jdoqqu l-nipel elettroniċi. Jiena daw m'għandix kontrihom għax eventwalment knejjes moderni u ma tistax twaħħal niepen speċi. Imma hawn ċertu anke niepel li għal xi raġuni taqbadni u ġieħ ta' qalb illi minflok għaw jqabdu Behringers biex jidoqqu anka matul is-sena ġifieri. Pereżempju bħal Corpus għaw il-miliet u anke l-ewwel tas-sena jaqbdu jdoqquhom bl-imrieten, unfortunately. U di għedha minnu verament dilettanta ta' veru tal-qnieba u anke tal-kultura jgħidlek li da ma jagħmilx sens, da ma jagħmel li mhix viżjoni, fimt? Però mbagħad irrid inxaqleb anke minn żin ta' naħa l-oħra li mbagħad ittifhem ukoll li ċertu nies ma jkunux iridu daw il-Behringers, allura jiddoqqu huma ġifieri. Imma x'paritati għax jiena nagħmilha ħafna ma' nies dilettanti tal-festi naturalment. Imma hawn min jgħid qatt ma wieħed jien ġenitur raġel. Għalli it-tifel qed jitħajjar biex jidoq il-nieb. Għalli mhux nħallih għax jagħmlu sara fuq il-deħ. Eżatt. Din mela meta jkun fuq il-kampnar. Eżatt. Tikollhom dal-affarijiet. Eżatt. U tagħmel sigħat ħafna drabi, sigħat tagħmel. Speċi me l-pulċissjoni damet l-sigħat, għaw minn id-drawa, minn toħroġ il-pulċissjoni, sekemm tidħol inhu kollu jdoqqu. Bħal Bormla. Ma tagħmilx. Konna daqqajna 4 sigħat u nofs għaddejjin, non-stop. Tagħmel xara jew le. Nirringrazzjaw l-Alla li għad anke jiġuna Behringers oħrajn li jiġuna daqqatin. Infatti, jiena millux għamilt anke studju fej id-daqq tal-qniepel minn fuq il-kampnar joħroġ sa anke iktar sa 120 decibel. Ġifieri il-widna biex tiflaħ għal 120 decibel għal ammont ħin ta' ħin ma jkunx jifla. Jiena nirrakkomanda li min jidoq il-qniep anke min ħajjitħajjar jidoq il-qniep tal-knejjes jilbes headphones biex eventwalment jipprevjeni kontra l-ħoss qawwi tal-qniepen. Eventualment, ovvjament jekk ħaddu inti bit-tridijiet bil-lejli ta' bnara ma tlada tqumbu ġieħ ta' ras, ovvja. Jiġifieri jekk wieħed jieħu l-prekawzjonijiet kollha. Eżatt. M'għandux jitgerrex milli jagħmel jibda dan id-delizzju biex nagħmlu hekk fuq kollox hija għandha x'aqsam ukoll mal-ambjent Malti għax dejjem ngħidu nebel ta' barra, nebel ta' kull festa li ssir Malta għandha l-ingredienti li għandha festa Maltija. Jiepen kif indaqqu kif iddaqqu minn sħabek, naturalment hemm xi ħaġa illi tatik timbru Malta. Issa, bħala konklużjoni, x'sa tagħmel iktar qudiem? Issa jiena għandi. Jiena hekk minn is-seżba anke kamuna mort intu. Ejja mela. Nasa tiftakar inti stess mela konna morna dik l-association ta' ħfif Kappella Malti. Minn hawn x'insellem anke l-Irro Depożitti. Infatti insejna nsemmu xi ħaġa. Jida nemmen li f'kwalinkwa persuna li jiġbor kollezzjoni, għallix le, ma nippreżentawx anke l-Arkivju Nazzjonali. Infatti issa peress li f'Ottubru mhux li għadda ta' sena l-oħra meta npreżentajt il-materjal tiegħi l-Arkivju Nazzjonali, nirringrazzja l-Alla anke insellem il-Ċas Farrugia u Leonard Kallus li kienu pjunieri għalija biex eventwalment fajta il-materjal arkivju. Għandi żewġ proġetti kbar li aktarx nisnaħabbar hawnhekk. Illi aktarx mis-sena d-dieħla ħanibda proġett ġdid fejn ħan nirrekkorda d-daqq tal-qniepen ġo Gżira Awċija. Id-daqq tal-qniepen ġo Gżira Awċija jdoqqu ferm differenti minn Malta. Pereżempju, ħruġ il-proċessjoni ma jdoqqux il-qniepen kollha, imma iżda jdoqqu l-qampina kbira biss. Infatti. Anki ċertu proċessjoni jibdew bil-kbira jibqgħu għaddem bil-kbira. Iva, ekku. Waħda minnhom hija San Ġorġ. San Ġorġ. Meta ħoġ il-Vara San Ġorġ, il-kbira tibqa' għaddem bil-kbira. Eżatt. Mela, jien naħseb li għadna biżejjed kemm hemm ħafna aktar xi tajt, imbagħad programmu dak li hu irridu nagħlqu wkoll issa, naturalment kull bidu għandu tmien tiegħu nawgura lilek l-sħabek biex intom ukoll tagħtu mbuttatura sewwa l-identità Maltija fejn tluq Niepen. U issa naturalment smajna ħafna fuq Niepen, nixtieq nisimgħu
it-tedew, nibet ta' tedew. U ħadni għamil knisja ta' Salvatur. Ħallija. Kristu ta' Ħallija. Niepen ħabbara tal-miliet, ferrieħa li tul iż-żmien daqqejtu għalenija biex twasslu l-ġrajan birka tal-Messija u troddu slim u l-barka illum mistrieħa. Erġgħu dis-sena l-ġdida, waslu l-paċi sħiħa lil minu gburi flama tal-kefrija, lil-tim, lil-fqir li ma jafx l-fdbatija, lid-dinja mħarbta li qed twaqqa ġieħa. Semmaw leħenkom fuq il-għat tal-ħajja ħalli jinstema biss jikser il-froa il-klim tal-anġlu li semmaw ir-rajja. U fuq bħall-anġli fl-oli tal-kampnari ibqaw fakkru għad-dinja ix-xejn u l-bluqa u l-paċi tal-bnedmin terġa' bħal dar.